Il-kelb għal ħafna magħruf bħala l-aqwa ħabib tal-bniedem. Bħalissa ninsabu fil-qofol tal-vaganzi sajfin u mhux l-ewwel darba li dawk li jmorru btala ikollhom problema għax ma jkunux jafu x'se jagħmlu bil-kelb tagħhom. L-abbandun żgur li mhix is-soluzzjoni. Għalhekk meta xi ħadd jiddeċiedi li jrabbi kelb għandu jieħu din id-deċiżjoni b'sens ta' responsabbiltà. Hekk tajt iċ-chairperson tal-Island Sanctuary Claire Gaffa. Il-kelb irid attenzjoni kontinwu u mhux ħaġa li poġġejtu d-dar tlaqta xogħol u ħallejtu hemmhekk għax għandu bżonn ħafna kumpanija tal-bniedem. L-Island Sanctuary ilu jopera għal aktar minn 20 sena u jiddependi mill-għajnuniet li jġib mingħand il-volontiera li jaħdu hemm u mid-donazzjonijiet tal-pubbliku. Bħalissa jinsab mimli bil-klib u hemm anki waiting list għal klib oħra biex jidħlu. Fih jilqa' bejn 100 u 120 kelb u hemm 7 persuni li jaħdmu fuq bażi volontarja. Dawn il-volontiera jinqasmu fi 3 xiftijiet matul il-ġurnata u jieħdu ħsieb l-ikel, it-tindif, il-mediċini u l-eżerċizzju tal-klib kollha li jinsabu fis-santwarju. Dawn huma Franco u Leo li sfaw abbandonati u milqutin minn karozza li baqgħet sejra, b'riżultat li baqgħu ibatu b'saqajhom miksura. Claire Gaffa insisti li huma jixtiequ jqajmu aktar kuxjenza fost il-pubbliku biex jitratta l-klib daqs li kieku huma membri tal-familja tagħhom. Biex is-santwarju jkun jista' jilqa' aktar klib, hemm bżonn ta' aktar volontiera. Mela, hemm ġiex affarijiet li dejjem inħampqu fuqha hija volontiera, għandna bżonn ta' ħafna volontiera u ovvja ma jonqsux il-flus. 110 bejn 110 u 120 kelb tista' timmaġina l-ispejjeż li jinvolvu. Il-flus jitnefqu malajr u jiġu bil-mod. Ġifieri nagħmlu appell dak li jkunu ħobb l-annimali forsi ma jistax irabbi jista' jgħinlna biex neħdu ħsieb il dawn il-klib. Daw kollha li jixtiequ jagħmlu xogħol ta' volontarjat, jagħtu donazzjoni, jadottaw jew jisponsorjaw xi kelb, jistgħu jagħmlu kuntatt mal-Island Sanctuary f'Tassilġ Dellimara.